Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza llum ta' qabel tal-aħħar programm illi se jkun leġġer imma fl-istess waqt se ssiru tafu iktar stejjer. Dan huwa programm illi tul il-vjaġġ kollu tiegħu matul is-snin dejjem nippreżenta stejjer ta' nies illi mhux dejjem tarawhom fuq it-televiżjoni. Illum għandi persuni illi fil-passat u anke fil-preżent għandhom ħiliet straordinarji imma forsi il-ħolm tagħhom baqa' f'Malta però l-ġid li jagħmlu huwa kbir ukoll. Illum se nlaqgħakom ma' Gino Patch illi fil-passat kien żeffin prim u anke jirbaħ diversi kompetizzjonijiet marbuta ma' sfin. Insellimlek Gino u għandi il-Paolo Grima, Paul, magħruf bħala Mr. Cool, u lil Tony Farrugia illi flimkien ma' Paolo jagħmlu diversi ħidmiet flimkien biex ittellaw opri tal-karità permezz tas-saħħa. Lejja titħares Paolo, kemm intom ħelwin. Paolina ili nafek għal bosta snin. Paolo llum għandu 75 sena, se nitkellmu fuq l-istorja tiegħek u Tony ilu snin ħafna jitħarreġ miegħek u jagħmlu dawn l-ispettakli dwar is-saħħa. Ma ħanitkellmu aktar tard. Ħanibda b'Gino. Mela, Gino llum Alla jbierek se jagħlaq 60 sena, għadu jisfen, fil-fatt issa se nurikom kif jisfen, imma meta rajt il-filmati tiegħek tal-passat u għalfej kont tirbaħ fim tal-fejn u vera tbellaħt kemm inti bravu. Naraw filmat l-ewwel filmat ta' Gino Patch. Il-laħwa Gino, ma kemm kellek żmien? Hemmhekk kelli xi 19-il sena. 19 sena ra kważi ilu aktar minn 40 sena. 40 sena, eżattament. Sewwa, din l-enerġija kollha u fil-fatt issa ħanuru filmat ieħor dal-waqt li l-enerġija m'għadha, imma dak iż-żmien il-ħolm tiegħek x'kien kont tirbaħ diversi kompetizzjonijiet ta' sfin, x'kienu jissejħu dawn il-kompetizzjonijiet? Kienu jsiru diversi disco dancing competitions, ċertu diskoteki, national competitions ukoll, ġifieri. U kiena dak iż-żminijiet kienu popolari ħafna, ġifieri sfin disco kien popolari ħafna. Sfin ukoll ġifieri kien jattratta diversi attendenzi għal dawn il-kompetizzjonijiet. U minn dejjem kont nieħu pjaċir nisfen, ġifieri. U tallimt x'imkien jew kollox kont tagħmel waħdek? Dik storja żgħira nista' ngħidilek. Kont għadni żgħir, kelli dawk 13-il sena, kienu t-tsijiet tiegħi, tzija Koni, tzija Mirjam, kienu ħaduni nara film Saturday Night Fever. Ġennint fuqu, mort id-dar, mhux dakinhar ġifieri, xi ġimgħat wara kont nagħlaq il-bib tal-kamra tiegħi u ara min jidħol kelli daqsxejn ta' tape recorder u nipprova nisfen. Hekk bdiet. Imma inti ġifieri kont f'saħħtek ovvjament u għadek kont titrejnja naħseb għaliex biex tola ma nafx issejħu dawk meta ġifieri biex tola b'dak il-mod u tagħmel dak il-ġinnastika trid ċertu ħila u trid kemm kont titrejnja dak iż-żmien? Le, kont nitrejnja speċjalment għal daw disco dancing competitions, kont ninvolvi xi partit tal-ġinnastika kif qed tgħidli. Kont nipprepara ruħi speċjalment għal kompetizzjonijiet, però dejjem tajjeb li żomm ruħek attiv, llum m'għadniex li kont ġifieri ovvjament. Imma dak iż-żminijiet kont ma ngħidlekx ma niftakarx kemm kont nagħmel ħinijiet nitrenja, imma biex nagħmel
il-cartwheels, il-backflips, etc. U kemm il-darba kont tisfen, ġifieri, f'dawn l-attivitajiet? Skont meta kienu jkunu jagħmlu l-kompetizzjonijiet, però mbagħad ovvjament kont nisfen ma' grupp ukoll, Rhapsody Blue Dancers. Kienu ikollna diversi shows. Ġieli tlajt barra minn Malta? Le. Dik kienet ix-xewqa tiegħi. X'kienet għajna lek il-programm illum. Kienet ix-xewqa tiegħi. Dwar nies illi intom żgur kelkom dil-ħolma biex tiffjorixxu iktar imma l-kapaċità hemm qiegħda. X'ħolma kellek meta kont iżgħar? Meta kont żgħar dejjem kont nixtieq li nitla' nirrappreżenta lil Malta. National Championships ġejt it-tielet, ġejt it-tieni, darba oħra t-tielet, kont viċin u kont daqsxejn il-bot. Ġifieri, imma dejjem kienet xewqa tiegħi li nirrappreżenta l-pajjiżi barra. Għada fik il-ħolma? Iva. Ġifieri kieku jkollhom ituk iċ-ċans titla'? Iva, kieku nkun naf. Mela naraw filmat ieħor iktar riċenti ta' Gino Jisfen, naraw. Questo prometedor, questo è molto promettente, signore e signori, the number 11, he's gonna dance disco dance. E quindi, maestro, siamo pronti? Gino, Malta, musica maestro! Ngħidlek, Gino, u fil-fatt ikkummentaw lek anka Tony u Pawlu. Għalkemm minn dak il-filmat tessa li huwa riċenti ngħidu hekk. U l-filmat li urejna ta' meta kellek 19, l-istess mossi għadek tagħmilhom, Ġifri Alla jbierek, jiena tbellaħt ngħidlek il-verità, il-laħwa. Ġifri inti jekk ikun xi ħadd tikdi l-opportunità biex tikkompeti barra f'xi attività, forsi li tkun fair ovvjament ta' nies-tal-età tiegħek, tmur. Iva, kieku nkun naf li jsiru World Championships għall-età over 50. Immur. U fil-ħin liberu tiegħek għandek ċans tisfen x'imkien? Le, jiena ma nagħmel xejn, però meta noħorġu mmorru xi bars jew xi 80s night u nisma' mużika ta' żmieni Marija, nintilef u naqbad nibdantija. Xi ħaġa sabiħa, ġifieri proset jiena nammirak ħafna u jalla illi permezz tal-programm terġa' jkun hemm dawn l-opportunitajiet għaliex veru kapaċi. Ġifieri dak li tagħmel huma mhux normali, ġifieri tkun vera tinqala, mhux jagħmilha kulħadd li qed tagħmel inti u dik l-enerġija u tidher li qed tieħu pjaċir ħafna. Ħafna. Proset. Il-gost u l-pjaċir tiegħi huwa li nisfen f'ħajti jiena. Proset, le tidher għax għajnejk jiexelu meta titkellem, ġifieri vera xi ħaġa sabiħa. Isek impressjonajt ruħek, Pawlu, Impressjonajt ruħek. Jina li għadu l-istess, jina li għadu jekk ma titrenja għalla tal-għandu meta kien zaħir s-sandu 50 kważi l-istess fejn. Najdlek li jaqbad it-training jarġa jiġi bħalma kien qabel. Le, Alla jbierek. Mela, Pawlu, l-istorja tiegħek, Pawlu, inti dejjem ma' Tony, dejjem fl-imkien ta' tiħla appoġġ, naf li kont ispirata x'in kemm il-darba intervistajtek minn dak ta' żejtun li jgħidu l-strongman li ħallina ftit. Falson, Joe Falson. Joe Falson li kont intervistajtu grazzi għalik diversi drabi wkoll, kien bniedem veru affaxxinanti. Inti llum għandek 75 sena
U għadek għaddej għalla jbirek. Minkejja illi meta kellek 69 sena ġifri qed nitkellmu 6 snin ilu, inti korrejt u kissirt il-kustilji. Kustilji ta' dari, kissirt l-irkikel ta' dari fit-trufijiet, fil-fattan dil-ħadit, u kissirt 14 il-kustilja. Imma għalla jbirek bqajt għaddej. Imma jibqajt nitrenja jien għandi t-tifel tiegħi gynecologist, issa thanks God laħaq konsulent, u meta ngħidlu ġilli ċajta mija u ngħidlu Steve, qed imbagħad ħafna mija aktar qed jirranġa d-dar, għalli pa, jekk inti ma titrenjax u ma taħdimx ftit, inġaw iċċert intafa'. Kompli inti u inti tabib tiegħek innifsek, taf fejn għandek tasal, taf fejn għandek tiqaf, u meta mmunnejnu, idli pa, ġejtejni kif tajja, iqaf u mustija. Naraw fil-mat qasir tiegħek wieħed mill-attivitajiet illi għamel Mr. Cool għandna fil-mat qasir hemmhekk. U ħafna mill-attivitajiet inti tkun ma' Tony. Fil-fatt dan huwa dokumentarju żgħir. Ġiet waħda barranija, ma nafx naħseb tidher Asjatika, dak x'kien? Television tal-Korea tisfel kien. Interessanti. Ġew Malta biex jagħmlu dokumentarju fuq Malta. Eżatt, ħadthom id-dar ukoll u rejthom il-ġiem li għandek, x'jiena ġejt ukoll. U hawnhekk qed tiġbed karozzi, insomma, normalment Tony jkun miegħek biex jassistik. U għadek għaddej hawnhekk bl-eżerċizzju interessanti. Forsi nżommu dak il-filma għaddej fl-isfond, imma Pawlu, ġifieri inti dak is-sigriet tiegħek ġifieri li tibqa' għaddej. Ġifieri inti korrejt iftakrek iħta sodda u kont inkwetajt ħafna li. Stajt mor tal-lar. Nirringrazzjak għax għandir tema Malta kollha li Pawlu hekk u Pawlu kitolbu għalih u hekk. Iva, mhux hekk nipprovaw. Vera ħadd pjaċir li bdejt faħħarni u bdejt tgħidhom biex jitolbu għalija. Iva, biex narġa' fit-tex niġi. Għaliex le to. U kulħadd iċempilli. Le Pawlu, inti bniedem illi tispira l-ħafna nies biex ikunu aħjar. U inti minkejja li wkoll batejt niftakar li kienet bititlek il-mara minħabba l-kanċer sa kemm ilha nies. 12 sena ilha mejta. 12 sena, imma minkejja da bqajt għaddej. Imma Tony taħdek minn kella li għandek it-tfal tiegħek, inti Tony su ibnek ukoll. Kulħadd jgħid li dak it-tifel tiegħek għax jiena u Tony ġara. Li Tony l-lum għandu 33-75. U dejjem meta jgħidu l Tony kemm inti f'saħħtek Tony taf x'jgħidilhom Mr. Cool meta kellha tagħtijek kemm b'saħħtu daqsi. U fakkarni għal fejn inti jgħidulek Mr. Cool, fakkarni. Mela jien kont naħdem Selmun u kont nitlaq nimxi insomma u għaddit kienet tafna hemmhekk. Għatli Paul għatli għandi panċer għamilu li għatli għal-daqsek għammitela l-panċer kif il-estate għatli għannizzel l-ġak għatli zomnaqa għal-fajtila karozza minn wara u kif għatli għal-fajtila karozza minn wara għatli kam inti Cool għatli għamela mill-qodemim Mr. Cool. All right, minn hemm ġiet. Issa, intom illum peress illum il-programm leġġer ħafna rrittu toruni xi affarijiet li tagħmlu fl-spettakli li tagħmlu għan-nies u intom dejjem mhux biex taqgħu il-flus intom dejjem għall-karità. Issa, inti ma nafx dak xinu pipe tal-ilma. Mela doqqolna ftit, issa ovvjament is-sound baxxulu ftit għax ħajajat naqra. Fidejk, Olina Paw. Dana ndoqqu tal-ambulanza jew tal-scouts. Eħe, marti kollok ħafna saħħa biex iddoq biex ħanamilha jien. Di waħda. U din tal-scout. Proset. Issa, Tony għandu 33 sena u l-lum xtaq li ejja, u xtaq jurina. Fimna ħaddem naqra rasu, mux ħajolli li, għax jina ovvjament diffiċli ħafna iktar, ħajolli l-ġino li huwa fermeħfef, imma xorta. U ħajolli ħbit waħda. Li rrit ngħidilkom illi dan biex tagħmluh huwa tip ta' xogħol li ma tistgħux tirrepetuh id-dar. Importanti forsi qed jarawh xi tfal. Imma jsir wara ħafna taħriġ għaliex tista' tweġġa'. Imma Tony jitħarraġ ħafna u ħajurina kif jolli lil xi ħadd bejt waħda u x'hekk fidejk. Żommu hemm l-isfel ta' hekk, żommu hekk u tiċċaqla. Il-laħu għasħa jidder mal-boċċot. Ok, proset, ok, bizzet. Isma tafx kien. Jien naħseb li kieku jkun tajjeb tiħdu miegħek għal xi show tal-isfin. U jollik. Proset. Ismani, Tony, jiena ili nsegwik ħafna snin
u niggustak immens. Naħseb kellek ftit fuq l-20 sena daqqa tiġbed ajruplan, insomma daqqa tqatta xi direttorju tat-telefon ikun oħxonek u tagħmillu waħdek, daqqa tolli xi żewġ ċilindri tal-gass, tiġbed il-karozzi u trakkijiet. Da ovvjament dejjem għenek Pawlu biex għax Pawlu kien jagħmilhom. Mela, kif bdejt inti l-lum għadek żgħir xorta 33 sena u għaliex? Jien bdejt għax in-nannu tiegħi kien saħtu, kien jerfgħu l-ġebel u affarijiet. Imma kien magħruf da kien jagħmel l-affarijiet Il-bew kien magħruf il-bew ta' fi X'kien jismu n-nannu? Tony Ferrugia, Pali. Tony Ferrugia. Mela. Ta' Garibaldi aħna, il-familja ta' Garibaldi għajd. U jien bdejt, l-ewwel bdejt niġbeq ċokkijiet, u mbagħad bdejt nagħmel affarijiet oħra, per eżempju l-Yellow Pages, nawweġ ħadid, nerfgħu karozzi, u għamilthom kollha flimkien bħala wilja tas-saħħa u dejjem nagħmlu għall-karità. U għandek aċċent barrani għaliex? Jien 16 sena għamilt Ingilterra, il-familja tiegħi mill-Belt, Valletta, imma jien ċabbejt. Kemm domt l-Ingilterra? 16 sena jien. Għamilt U għadek ma ġejx titkellem. Is-skola kollha. Ma ġejx titkellem bħalna għadek, Pawlu. Is-skola kollha għamiltu hemm, ta' primarja, sekundarja. Eżatt. Għalhekk għandi aċċent. Eżatt, imma inti wkoll studju. L-ewwel darba tqajt miegħu dan l-ewwel darba ta' għattu toħroġ għalik intu m'intix barrani inti u bida jitħaq. Il-klim tiegħu bida mhux Malti. Imma għandu qalbu kbira wkoll u fil-fatt nixtieq nuri filmat ukoll ta' Tony Farrugia minn għalija għandi jew ritratti għandi naħseb. Hemmhekk pereżempju jtolli ġebla. Dik kienet festa familja Salmon għal Puttinu Kers u hemmhekk qed nolli ġebla. Mela ħanuru filmat żgħar jgħid id-direttur. Ta' filmat tiegħek daqqa tolli karozza u insomma daqqa tiġbed trakk. Ejja ħanaraw, araw. Hawnhekk qed nagħmel squat lift tal-karozza hemm erba' nies ġo fiha. Erba' min nies il-laħwa biex tolli erba' min nies. Ġifieri kemm il-kilo taħseb per fighter? Hemmhekk. Erba' min nies? Xi partial squat 400 kilo xi ħaġa naħseb xi 350, 400. Imma 350 in-nies imma bil-karozza tiżen iktar mhux hekk? Imma nofs il-pace tal-karozza ġifieri. Jekk il-karozza jiżen 900. Hawnhekk qed tiġbed trakk dejjem niġbed trakk bis-sneni hawn. Imma kemm iddum titħarreġ biex tagħmilha sewdi għax trid jirnexxielek għax mhux tispiċċa tmur fuq il-post u mbagħad ma jirnexxielek. Jien qatt ma mort ġim f'ħajti, is-saħħa tiegħi minn familja, minn nannu u nittrejna bil-ġebel jien l-iktar. Ma qatt ma mort ġim, qatt ma milt training bil-ġim u hekk. Minnek. Pero Marija, din ta' snienu, ħanħidlu straight, din ta' snienu ma bqajċina tiġbetu, pero din ma trenja xejn għalija snienu, għax insolta f'saħħtu. Dan qabatu l-bida jiġbeb bis-snienu, minna ma qed jitrenja xejn kif kont nitrenja jien u l-nexxielu jiġbeb bis-snienu. Però jien nagħmlu messaġġ ma jmux jippruvaw għax it-tfal id-dardi. Lek tippruvaw intom joħroġ ix-xedaq barra, ġifieri joqgħdu attenti. Da tagħmilha biss jekk tkun imħarreġ u taf li inti tajjeb biex tagħmel. Nagħmel il-basijat kuljum nomot it-tappijiet. Somot it-tappijiet. Imma Tony għamilha mill-ewwel għall-jbek minn training ta' xejn u ġibet it-trak bin-nies fuqu. Memx training, jina kont namel il-basijat kullum. Għandi il-pace jajni. U il-pace tijaw jajnu. Nizen kważi 130. Ma mux billi għandu il-pace, irti kollu għaf saħtu, ja? Saħtu għaw. Għandu għaf saħtu Tony. Hemm xi ħolma li tixtieq tagħmel issa ġifieri hemm xi ħaġa li tgħiddi titrejnja li tixtieq. Nixtieq niġbeq aeroplan kif għamel Paw fi żmienu, Paw li ġibet aeroplan fi żmien. U nixtieq niġbeq il-vapur ta' għawdex nixtieq. Il-vapur ta' u kif ħad tixtieq il-vapur ta' bil-ħaber u bil-ħanes u ġol il-dijaw. Bis-serjetà? Nixtieq nipprovaw ta' ġifieri. Għal-karità, jew għal-puttina, jew għal-bjon, jew għal. Ovvjament il-vapur ikun fuq il-baħar, bil-magni mitfijin. U bil-ħaber u niġbida. Dak tkun spettaklu sabiħ ħafna. Jien taf xi dispiċini bes Marija li aħna nagħmlu ħeljetna għal-karità. Imma tissib xerba minn nies min jollik u min jarmik. U għax kien għan-niżla, u għax kien hekk, u għax kien sartjat. Jkun hemm nies li jistiedhom iweġġgħu llum bis-social media sfortunatament kulħadd għaref wara. Fil-fatt jiena nixtieq li meta nagħmlu show ngħidilhom in-nies mhux biex nisfidhom ngħidhom laħwa biex kunu ċerti tipprovawhom taraw kemm huma tqalu hekk. Għax ħafna min-nies jew iċ-ċilindru vojta
jew qed jaqleb jew kien għanniżdaw ħafna fil-fatt meta kont niġbed it-trak biex żgur ma naqax ċajt. Kont niġbu qoddim it-trak u kont niġdu blura tgħidli għala biex kejdli biex sar kull ġbittu għan-niżla nedu ma ġbittu għat-tala, ġbittu minn wara. Ekku. Imma jkun hawn ħafna tali japprezzawkom. Jipprezzawha ħafna. Kieku ma tibqgħux għaddejjin. Il-maġġoranza japprezzawha. Eżatt, huma affarijiet sbieħ ħafna. U inti, Paolo, inti kont ispirat mill-Strongman li kien jagħmel shows kbar iż-żejtun. Jien mhux minn Tony, mhux minn Nannu għaw dak jiġi Nannu. Jippropja minn Harold. Dan Falson kien jittrenja lin-neputi tiegħu. U jien bil-neputi tiegħu iżżewweġ in-neputija tiegħi ġina close u bdejt nittrenja biex inkomplu fl-imkien. Imbagħad huwa waqaf jinkomplej. Għax kien l-iskop tiegħek imma xiex bdejt? X'kienet ir-raġun? Għax minn dejjem kont nittrenja minn 16 sena kont nittrenja il-bodybuilding, dejjem nittrenja. U rajt dak l-oġġett li qed jagħmel hekk u tħajjart għamilt xinka u bdejt niġbed u ħallejt xahri twil rid jgħaddu sena u nofs sakemm kien. Fil-fatt, dirid ngħidlek inti dejjem dak il-imbierek toppu, ma l-toppu biex tużaħu xek. Imma t-toppu minn 44 lem ta' ħallejtu jien. Mhux jiġifieri. It-toppu biex niġbed b'xahri, dak kont niġbed l-karozzi b'xahri. 3 karozzi b'xahri. Llum il-ġurnata qed nagħmel is-Subaru biex b'12 ruħ ġafija b'xahri. Sorry, 7 ruħ b'xahri, botni qed nagħmel 12 ruħ ġafija. Interessanti ħafna. U kellek xi ħolma partikolari jinsaqsejt għal-Ġino din li tixtieq tagħmel li tixtieq forsi meta kont iżgħar li tmur barra pereżempju u tuħu sem għax hawn dawn spettakli ta' saħħa. L-aħħar intervistajtni inti kont qed il-ħolma tiegħi kienet li jaqbel xi ħadd fuq l-istonku tiegħi u tgħaddi karozza minn fuqi. Imma mbagħad kont weġġajt, ma nistax nagħmel issa. Issa la semmejt lil Ġino nixtieq insemmi ħaġa. Il-Ġino nixtieq ngħidlu li jekk meta nagħmlu show aħna irrid jiġi jisfen, ħajżejt il-ħin biex inkun nistgħu niġbu l-flus. Ġifieri les nistiednu jew jagħmel u jistidellilna. Interessanti. Aħna nagħmlu show u nagħmlu show ta' sfejn u nkunu ġabra waħda. Aktar ma jgħaddi ħin aktar qed niġbu flus. U vera, għaliex Ġino it-talent. Vera, ġobni għax ta' 50 u ta' dak kważi kont l-istess. Ngħidlek. Training oħra, ngħidlek oħra bħal waħda mara, taf qalet iż-żmien huwa numru ta' 90 sena tal-met il-computer. U inti tibqa' titrenja tibqa' attiv. Thank you. Proset, lej, interessanti ħafna di Ġino, ġifieri inti it-talent tiegħek u għandek inkoraġġiment bil-familja u min japprezzak jew sħabek jew għax naħseb ta' kont ta' 19-il sena. Naħseb li kellek fans tiegħek, ġifieri kif toħroġ hemmhekk kulħadd ixafċaf xi jaf minn inti. Eżatt, u kellna competition, konna dejjem nikkompetu tistajt l-istess żeffina. Le, support, saqsejtni rigward support. Partner tiegħi Sandra tissapportjani, ommi hija ġifieri ħbieb, ġifieri ikolli anka kelli video spiċċa viral, kelli ħafna respons. Żgur dak li għamilt fuq TikTok. Kelli ħafna respons u napprezza ħafna Marija kull kumment u kull like li rajt, ġifieri vera napprezzhom. Ġifieri jimlu kuraġġ. U sabiħ huwa illi inti mingħajr ma taf qed tagħmel bħalma jagħmlu Tony u Paolo li huwa tip ta' attività artistika onesta u nadifa u li tagħti gost il ħaddieħor kemm sabiħa. U fl-istess waqt inti qed tferraħ u tispira l ħaddieħor illi inti f'din l-età bqajt għaddej. Żgur qed tagħti kuraġġ jiena li tferraħni meta narak, jiġifieri għalhekk mort viral għax ovvjament dak li jkun jgħid il-laħwa dak hemm bravu minnu dan, Ġino Paċ. Jalla mela issa nibdew narawk Ġino aktar ħoroġ għamel kuraġġ għandi għandek l-ewwel stedina u ċerta li se jkollok aktar stedini għax tinqala u vera kapaċi. Kif lek ftit tal-ħinilu, gostu pjaċir tiegħi l-nisfen. Proset, Ġino, Paolo u Tony, Mr. Cool, grazzi ħafna li ġejtu hawnhekk għall-kuxjenza, grazzi lid-direttur Lizio Farrugia, grazzi lill-kameramen fl-istudio u dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll. U jiena nerġa' nkun magħkom għall-aħħar programm ta' din l-iskeda l-ġimgħa d-dieħla, segwu Kuxjenza fuq Facebook u Instagram. Grazzi u nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.